Ringrazzja l-għennet l-għada li studentuni niparteċipa hawnhekk. Jiena psikologu, ġifieri u qiegħed fid-Dipartiment ta' Psikoloġija u nitrenja l-psikologi. Però qabel ma qlibt tal-psikoloġija jiena kont għamilt master BA u master fil-history hawnhekk u meta kont qed nagħmel l-istudju tal-masters, kont sibt ħafna materjal x'għamiltu fuq War and Social Change. U allura sibt ħafna materjal fuq is-7 Ġunju u tħajjart li nippubblika dak. U fil-fatt l-ewwel klip kont ixtu fis-79 40 sen ilu u kien ibbażat fuq l-inkjesta dak iż-żmien. Illum aħna meta tmur xi ħaġa żmerġ ngħidu inkjesta, inkjesta. Dak iż-żmien, dik kienet marret xi ħaġa żmerġ għax qatlu literalment is-soldati sparaw u qatlu l-Maltin. U meta għamlu hekk fost id-dimostranti, għamlu rvel fosthom illi dawn is-soldati jridu jpattuha tal-li sparaw fuqna l-altoċ. U dakinhar flaxija diġà min kien qiegħed fis-sala imexxi l-laqa tal-Assembleja Nazzjonali, 6 minnhom ħarġu fost il-folla biex jikkalmawhom u ma n-nies bdew jgħidu lill-awtoritajiet, isma' warbu s-soldati l-ewwel nett dakinhar flaxija. U l-għada l-ħadd taw qudiem il-folla mill-palazz. L-acting governor Hunter Blair għamel weda qudiem kulħadd u qalulu jirrepetija lin-nies li se jagħmel inkjesta. Mbagħad fil-fatt ġimgħa wara kien hemm fil-10 ta' Lulju daħal Plumer, il-gvernatur ġdid, u dan għamel inkjesta mill-ewwel imma militari. Ġifieri Ketz grita ħlief li stiden wieħed mill-avukati fawrufi dak iż-żmien Karwana Gatto biex jattendi. Imma u seta' jġib xi jgħid li jġibu xi nies, imma ma setax jagħmel mistoqsijiet ma kienx parti qed tibexxikiet militari. Dik għamlet ġabret l-evidenza u il-politiċi ta' dak iż-żmien baqgħu jinsistu tissir waħda pubblika u titmexxa mill-Maltin. U fil-fatt imbagħad meta raw ix-xhieda sewwa dana bdew jgħidu l-ewwel għax jekk is-soldati li sparaw u xi ħadd minnhom bla ordni hekk għandhom xi jeħluha jew le, raw illi kien hemm naqra stuttar, eċetera. U iddeċidew qalu nagħmlu minflok jgħaddu lis-soldati li ammettew fil-fatt għandna l-evidenza li ammettew li sparaw għax ġaluhom għax qalu xi ħadd irid jammetti nkella l-grupp kollu jeħilha dan il-gvernatur ġdid irid imbagħad għax il-politiċi qalu din trid issir pubblika, baqgħu jinsistu u l-Ingliżi ddeċidew mill-Londra ddeċidew li aħjar issir waħda pubblika. U allura saret inkjesta pubblika li tellat 150 xhud. U dak iż-żmien fis-79 jiena ppubblikajt ix-xhieda li batt ix-xhieda u milthom fordi allura tista' taqra l-istorja x'qed jgħidu. Kif qal Professor Dominic Fenech, dan hemm ħafna affarijiet għaddejjin. Imma f'dik l-inkjesta dawn insistew x'ġara u għaliex ġara, naturalment huma jgħidu tal-gvern. U allura inti għandek 150 xhud. Jgħidu x'raw, x'marawx, anke minn kien qiegħed ħdejn waħed li Manuel Tard kien miegħu pereżempju u qallu noqogħdu attenti dawn u mbagħad wara insomma spiċċa mejjed. Jiġifieri għandek nies min intlaqat ukoll hemm xi xhieda li ntlaqtu huma stess. Jiġifieri dawk ix-xhieda jagħtu l-istorja huma stess. Dik is-sabiħ tagħha għax imbagħad kif nafu fl-inkjesti, ir-rapport ikun naqra favur il-gvern, pereżempju għamlu isir malajr, allura f'xahar għamluh biss. U bil-rapport, u r-rapport maqdruh il-Maltin stess ta' kull naħa maqdruh. Imma allura jien għamilt
ix-xhieda l-istorja. Però bin-noti biex wieħed ikun jista' jifhem. Però issa li għamilt, dak iż-żmien għamiltu fuq l-arkivji tal-palazz. Kienu l-palazz issa qegħdin Rabat u mid-deraj fetaħ tajjeb jagħmlu arkivju tajjeb għax vera għandna ħafna materjal u tajjeb wieħed għax meta kont timur palazz. Ma kien hemm wieħed kuratur, tmur u kważi tmur iġġib iktipint dawn l-arkivji pereżempju. Jiena użajt pereżempju anke petitions. Kotba tal-petitions, kull ittra li qed tintbagħat il-gvern, jiġifieri anke dawn minn weħel u jgħidulu il-Sudan ma meġejn, insomma. Jiġifieri hemm ħafna materjal. Issa, għal din l-edizzjoni però li għamilt, illi niftakar, madom niferi, 45 sen ilu, dam dik fekk introduċini għal-Public Record Office, Marylebone Street, minn għagħin, issa jgħad Q, Richmond, u mort u għamilna, rajt dokumenti li anke Dominik u korra, illi illum saret, di waħda mill-bidliet, dak iż-żmien għandi noti jina, noti tiktibhom. Issa tmur, taqbad il-dokument, ċik. U jkollok il-dokument kollu fidejk, fil-fatt per esempio, issa, ippubblikajt il-report tal-Kommissjoni hija temm ukoll. Imma għandek per esempio, fimni l-Ingilterra mbagħad hemm per esempio kif għamlu l-każ, il-memorandum li għamlu lill-kabinet, segretarju tal-kolonji biex jagħmel każ li Malta għandha tingħata l-awtonomija plus li għandha tingħata grant. Jiġifieri hemm issa ħafna materjal, żied ħafna materjal minn hemmhekk. Parti wkoll hawnhekk kien hawn għax ġiet ippubblikata fil-gazzetti x-xhieda, però u ħafna mill-xhieda li ngħatat fil-qorti militari, fil-gesta militari, qiegħda rriproduċewa. Però, per eżempju, fejn dawn ammettew, mhix qiegħda il-records kollha tax-xhieda tal-inkjesta militari, l-Ingilterra sibthom, u hemm per eżempju allura f'dan il-ktieb issib għax imbagħad minna li maklab kotba Maltin, li daħadu interess li ifhimni. Għamilna hemm xi design dokument riprodott, tal-unti jisek mort sal-arkivju, fimtu tara dan il-materjal. Għanna u hemm ukoll naturalment ritratti għax Giovanni Bonello, ir-ritratti li kellu ta' dak iż-żmien ta' umlu wkoll għarsetaw jiġu prodotti tajbin, hemm ritratti antiki tal-belt, per eżempju, u naturalment anke fejn saru l-inċidenti, il-belt xi kultant ċerti postijiet anke l-entratura tal-belt inbidlet. Hemm ukoll mill-arkivi hawnhekk issa, per eżempju, li ma kontx rajthom illi saqt jidru posti differenti, l-listi ta' dawk kienu feruti u li mietu li nataw mill-pulizija. Ġifieri, u anke per eżempju kien hemm minnhom kellhom pedini tal-qorti fimri, imma għajbejn per eżempju wieħed dawn kienu żgħar ħafna minnhom, ġifieri 16 to 18 ukoll. Ġifieri, per eżempju, ħelax mar jiġri fit-triq, per eżempju, u ħabat ma' xi ħadd, u għel xi multa, jew uża d-dajsa biex iġġor mingħajr ma kellu l-liċenzja, insomma, affarijiet bħal dawn, insomma, marma xi kantuniera u għamel dak li mhux suppost jagħmel fit-triq. Insomma, jiġifieri hawn iktar materjal, jiena li għamilt il-ktieb ta' qabel li kellu l-istorja maquda, dak ħallejtu u żied chapter ġdid li issa wkoll bl-annotamenti, jiġifieri jien kull ma ktibt jien kont nagħmel l-istorja, ġifieri u konna dak żmien konna konvinti iżjed illum naħseb l-enfasi dejjem issir iżjed li inti tibbaża fuq l-evidenza, tifhem. Ġifieri kull ma nikteb irid nara minn fejn ġie u kif ġie. Issa
l-aħħar darba biex nagħmlu mexxej ma kontx għamilthom kontent minn fejn ġibthom imma eżaħu. Issa, ċ-chapter ġdid għandu n-notamenti, hemm ukoll index tal-ismijiet u l-avvenimenti li tista' ssib. Jiġifieri speċi hekk tkun taf x'kien ġara sew. Għandek il-materjal ġifieri ma nħux ngħid din jew din. It-tiżwiq kollu tista' issibu hemmhekk u xi kultant inti stess tista' tgħid pereżempju li semmew veru li kien hemm sparar mill-Maltin fis-Sada Forni, għandek min jgħidek u min jgħidek u ngħid u x'ipprovaw jgħidu ma pprovawx jgħidu. Jiġifieri imma hemm ħafna riproduzzjoni ta' dokumenti u ta' gazzetti. Pereżempju għal pallum kieku tajjeb tinqara dak is-sunett poplu tmattar.